imkien. Fittxaw kullu imkien, fitla tal-boċċi, il-każin, imkien mader. Għattu ma għod nistenna li tagħmilli ħaġa bħal-din Pippo qatt. Iftaħ li xkod batafx. Fajdek fuq sidrek u meja kull paħtija tiegħi. Wejja Giovanni Scott, li miskina minn nisa barra trid dal-ħin. X'qed nipprova nagħmel jien? Isimma. L-ġizja tula. ċempilti la jem kelmet nisor Roberta. Għalek ħatja l-aħbari. U jiġi għajduna li sabu mejja, tux, xejn seru rasna, Dan kolla xewqat fieħa, dak maġġalu xejn. Dak ħarab biex jinkwita lili, dan waqt nisamu telefonu misqallija, dak għalek. Gwerra eterna. U fl-ħadda baqli. ħamu nara minn ġik. Għabri minn ġik. Signuri moħħom, l-estur biku. Jina zgur li jem barra hemm il-pulizija. Ma niftaħ, ġed istenni. Signorina l-estruħek, għaw qalbek, ftakar li ħana l-lunja għada, kolla rridu mutu, mux Istur Pippo ma stenni stada. Xġorazzi Ġizella ċempit li ġina u għattil Istur Pippo. Ma ġara xejn. Knisja minn li għada zbajda, kulħadd jistenna l-waqt solenni li joħt il-kappilla tiżżewweġ lis-silku tal-raħal u raz Istur Pippo baqa ma ġiex għattiċ. Nista' nkun nafa f'qiegħda tikbi. Laqas li tibbiċċa xorġa lilek. U ma tarax li mhux se nagħmel biċċa xogħol bħal din, mela li sibni miġnun. U għad jażel nemmel is-Sur Pippo sabiex għamel hekk. Imma jien mhux ġattilkom x'ġara. Servu raskom. Is-Sur Pippo miet. Miet? Miskin Istur Pippo. Imma kif? Trid iddaħħalha f'moħħok. Li miet? Int għandek xi spjegazzjoni aħjar? Brava ħafna. Stennew ftit. Ma mhux tgħidu xi ħaġa intu? Jew jinsara fina, ġiduni ngħidlu. Jimmetlu xerb. Xidu li jgħidu l-oħt? Xil-bira, kif kienu Pippo, u tlajt fuq biex iċibirni karħalli Dorijulu, kif tħal fil-kamra, dak ħadafni. Għatfem, hija għaw il-korreġeta fuq xi ħaġa eċċellenza. ħadafni, bisni, beda jrusni ma rajtu busni. Bida oħt! Kuntent issa, għax meta tlek xamel lili, għajjartni giddiba. U għajja kem sen kabruwa. Imma żgur ma tulu xejn il-Pippo. Allura għamel sewwa li ma ġiex għattiċ. Ma tiskunx toqgħodu titbewsu lejn it-tieġ. Ma se taf il-kemm serju Sur Pippo. Sabuħ. Hello? Jijino. Għawli għad? Għalli kappilla. Mhux pożi se nirrispondi. Bżax, poġġjaw, dumbeni, poġġjaw. Le, jena li t-lemerija tiegħu. Bħalissa dumbeni ta' għolija. Tista' rajt li jibar. Grazie, Stilizza, berekku. ċemper l-eċċellenza tiegħu. Għallek illi l-investigazzjoni dwarek ġew konklużi. Sa jollik tafx? Għal-grat tal-ċiprit. Għal-ċiprit? Ettara uħ,
fl-aħħar feċċa bil-qawsalla. U Sur Pippo, tili, imur jixxejjer, inti xaqlek xaħat, ħafna ħjar minn dak is-serva l-us. Kieku taf kemm kien ili nistenna dan il-kliem. Grazzi belli, territ ngħid Sur Arċifrid. Ġisella, inwedek illi nagħmlek l-iżjed mara ferħana li hawn fid-dinja. Sbarta tfaqqaġ! Mela sewa qalu tal-Każin l-Aħmar li t-tiju Pippo ħatfuh biex ma jkunx jista' jmur għat-tiġ. Int qatt ma ridtu jiżżewweġ lil oħtok? Imxi għanġ! Irvel ħanqajjem fir-raħal. Ħallrini. Issa kelli ma jitlu. Isma' ħares, li kont naf, li se niftaħ biex toqgħodu l-iskomedi f'ċimiterju ma kont tiftaħ xejn tagħma l-ewwel. Iva, ħadd m'għandu ħaġġ. Kieku jinnieħu fl-ixkun birra ma nisirtajt bla flus. Għamillu fl-ixkum birra dwar u ġinni ndar inċalija. Ara xi jridu sanħallasien. Hawn min jixrob meta jkun ferħan. Hawn min ħarvizzju u hawn min jixrob ukoll bidwerja. U l-lejla l-koll imdejdin. Għamil dwejjet mela dwar. Hekk mela, issa xejn qogħdu ninkwetaw ta' issa li jemmem. Nafx għana. Nistennu u naraw. Senti xogħol. Tuħux għalik ġovan. La ma kienx Pippo ma jkun ħadd. Diġà deċidejt se nagħmel. Tala fila mal-kontinent. U inħallas kollox jien, tibżax. Le, deċidejt. Nidħol soru. Permettili mill-ġdid nifraħlek tal-ħatra tiegħek għal Arċifrid. Inħabbek hekk u iżjed minn hekk. Ma nafx jisaqbad nirringrazzjak, Eċċellenza. Tal-mod pożittiv illi inti tkellim dwarni. Inwedek li nibqa' naħdem aktar milli kont qabel. Ħaġa waħda nistgħu. Naħdem dan il-raħal. Jaħsra kieku nistajt naħmel imma jina għas mandi xi mertu tfat li inti ħadtu l-Arċifrid. Eċċellenza, issa li l-investigazzjoni saret u r-riżultat ħareġ. Issa li nagħmel int. Jisa jidinna mela, Monsinjur. Tkellem, Eċċellenza. Sartu jien li kien hemm xi nuqqas ta' ftehim. Jiena jisimni Giuseppe Peprini. Le, jisimni Giuseppe Monsignore mlaqqam l-Eċċellenza. Sewwa kont naħseb jien li mhux veru Monsinjur. Sużi, nafatilkom li Monsignor, ajma. Ikonu sew, ikonu Monsignor, ikonu bħal xi dajt Sur Arċifrid. Ajma, niġu sew, Dici Monsignor? Bil-kunjom bis. Allora tmenet. Xċejta nelaw? Jina qrajt dak l-avvis li kontu ġibtu fil-gazzetta, tiftakar? U ġejta l-ċans. Ħanejlek mhux ċans wieħed ħadd nissib tisħi. ċansu da? Intom qegħdin tfittxu, sakristan. Jekk għandek biċirbija tofri lek is-servizzi tiegħek. Mill-ewwel ma bdajtu xejn. Qalbi ħebbritni li kellhom xi ħaġa fil-komma. Mela dak kien id-djan. Jaħfuh u jaħbuh x'imkien. U naħta rasi li Giovanni ddaħħal fil-biċċa. U bil-provi, għax issa tu benit, se jżewwiġlu lil Ġisella. Smajtu għal-aħbar? Għamilhom ixolbuħom iċ-ċelebraw dwar. Tagħmel xejn kollox nafu wens. U din mhix okkażjoni ta' min jixrob bis-saħħa tagħha. Ma din aħbar sabiħa. Għalikom? Għax se titħallak magħhom. Aħbar sabiħa sfatta tix ta' Sur Pippo biex jista' se jżawweġ il-ġovan? Ma di ma nafux bi aħna. Aħna ġejn nidulkom li dum Benizzi għamlu Arċifrid. Mela sawa għallik kollox kien ippjanat minn qabel, ha? Ma naħseb li għandhom xi sbaq tafux. M'għandniex żball Wenz, jiena u Anġlu konna preżenti. Barra. Barra ja Maħmud qabel nagħmel waħda minn tiegħi barra! Ma xek id-dalajiet kollha sa min jisimak? Trid nimmur? Immur la trid nimmur ma sa ngħidilkom.
Nitla jien minn din id-dar toħroġ ix-xemx u jidħol in-niket u intom sejrin tbagħtu. Alla se permetti li mur nġib ħwejġi, bil-pakke kollox. Ġab pakkjajt lek kollox, ha, tista' titla'. Għallu ma tidnix noqgħod sakrista. Se nozza tlieta. Jekk sakemm not tlieta ma tkunx tlaqt minn hawn, biċ-ċadma ma jibqax minn ġismek għax ninsa dan il-best li għandi fuqi. U kisser kull ma u bik, wieħed! Sej, la tridu nimmur, nitla imma raġab ngħidilkom. Intom qegħdin tkeċċuni mhux jien, għalissa ma jiġix xi ħadd minnkom jiġru warajja u jitlobni bil-ħniena biex niġi lura għax ma niġix. Sej. Kull waħda wkoll. U għin ġoban? X'għandna melaw? Nistenna ux. Nistenna li ġajduna li sabuħ mejt. L-assur Pippo ma kienx kapaċi jerfa' r-responsabilità, allura naċċetta l-offerta tiegħek u nidħol jien għal-fis. Ġatlek ġoban, la ma jkunx Pippo ma jkun ħadd. Grazzi, grazzi ta' kollox. Sejjem mela. Lejli tajjeb. Imma sa nibqa' nistenna u nittama. U issa int, Signora Ġisi, biżdil barra, mur fejn trid, mur il-konvent, mur bih il-ġilati, għamel trid, imma li ħadd mużaħ għamal uċi, barra int ukoll. Jien x'għamilt issa? Ma interessanix barra! Mur mela la tkeċċini, għamur nġib xi affarijiet minn fuq sa Roberta tkun qed tistennini. Sur Kappillan, sejjer żbata ġisi tifla sew. Ġiżi tifla ma' kakka. Sfrattata, palma kienet omma! U anki omma mara sew, il-ħażin huwa ħu Petru, għax kien qisu da li ħsibnih il-Monsinjur ma jistax jara mara bajnejh. Ġisi, x'inta għamel hawn? X'ġralek ġiżi? Dajda qalbi ġera warajja, dak li mbutwil, għadina xi ġralek? Iva kollu, sew minn fuq, x'hemm fuq? ċempe santa. Oħt, ċempe l-tabib għax biddera moħħa. Ġa telaq. Le ċempel xej, għax qalbi tgħidli li nafxra tem fuq. Naħseb tajjeb raj ġiżi. Dik ix-xitan. Ismet ħadkom bil-ġemil moħħi, xitan edi. Rachel. Isma, jgħaw xi ma' mumtin id-dar, kulħadd tilef moħħu. Kif jgħadha? Qed mhux il-bost mejjed. Kif qedha? U kif qedha? Qed nara sewwien. Jien veri jgħadha. Qed tistennawni. Jaqgħu jew it-tieġ, imma jekk mhux se tieqaf traba tal-fedil, ħaniġi għalik, intik daqqa ta' bwon, u neħelek rasek li fuqhom, fint? Siju Pippan ma nafx li kellek tiġi tiżżewġ it-sija Ġiżella llum. Siju Beni, sija Ġiżella. Kuntenta issa, rajt x'għamilt sfrattajtitx, metlekx li kemm id-duma u ma ridekx tixrob. Nista' nkun nafx qed jixximjini fa.
Ma hu jgħat tajjeb. Diga noqos nissa. Tistennu xi neġri. Dumbeni, storja daqsxejn komplikata. U naħseb li, anzi ċerta, li din l-istorja kien il-kaġun ta' dak kollu li ġara. Imma għadu mhux tajt ta' nistgħu nirranġaw kollox. Ara, int, mur inħasel u biddel. Int mur il-bessib sabiħa u int sur Pippo ma raħsel wiċċek bl-ilma kiesa. U sa' kem nispjatu kollox l-Dumbeni tu l-Ġizella, namillek kafe qawwi iswed, bla zokkor. Itlaħu, għajdi l-bandistiet u nafx għamna nistennew. Hello. Għana rajk. Iva. Għawiet. U kod. Xinu? Iva. Najdilu. X'raġaq għal dwar? Anġlu, mur il-knisja, iftaħ u duq il-niebel. Wenz, murant il-kappellan. Il-bandista tal-qumi kien. Bandisti fuq għadhom? Issa mela, marru għajdu nisinġabru fil-knisja. Sur kappellan? Sura ġibrit jek joġbok, u issa ma nix tisma aktar. Bizzejt ħammartinna u xtamaraħal kollu, ma jibx għamel. Loq tidridek. Aħfir li Ġizella. Għatmu f'merjiet f'ħajti u l-lum kelli għamel lar wahda. Njax għaduħu itarba ħana. ċara, su, fejnku. Fejn kien mux importanti. L-importanti fejn sejjer issa. U għamma raġġi dil-kelma fil-raħal? Immorru salib. Nara doppju, me. B'nazzawx. Sejjer. Ma nirżam umbrella. U mux nitċajta. Jasra, għamil li pjaċir u għitlaq l-barra, għax jien irrit imur it-tieġ. Wieħed tal-aħħar. Jekk minn tista titlaq l-barra issa, se noħroġ minn hawnhekk, kun kaxxa xogħol se triq. Mut, itlaq issa tilħaq tixrob mit-tieġ. Minix mistieden. Li biss ma stidni. bil-nervi? Jaqgħu ġbajt minni? Ma ħsebinx bajt. Diġajt li kant, qabel ma jiġu lura minn ħalli ma nistendaħ li kittar. Ma tafdanix. Mhux ma nafdakx, ta' m'għandux jaqsam ta' mhux ħaġa xierqa. U ħanajdu kif inhi, mhux ta' min jafdak, naf li l-kantina ta' taħt il-knisja fdiltuha f'disko il-toġoni u kemm niżiltu nisa ġew, fosthom ġizi, n-neputija ta' Dumbeni. Tara, tagħmel karità u jgħidlek. Miskin, jagħmel karità. Insomma, ma kellix fejta, għadu. Raġġetti l-kantina, x'ti pretendi? Inħalli n-neputija ta' Franzola l-barra? Mhux hekk tara u kemm qalbu tajban ġbu tiegħi fejri. Insomma, da m'għandu x'jaqsam, da ġara qabel rixt miegħek. Jien għalek qazzaqsejtek ma minn toħroġ, qabel rixt miegħek. Jiena nħossib missieri kont, u laqqas li kieku ma kellix muħtieġin. Insomma, kemm minna flimkien qatt ma rajt ħażin għamilni. U għalla ħares nara ġbraqsek idur.
Meta ħeġu lura. 3 ijiem oħra. U sadattant jien noqgħod nistenna. It-tiju Pippo ilu snin jistenna 3 ijiem aktar bi kbar. Ma dak għax qatt ma rridu Benit. Anċ, tajċ li jina antikwata u naħsibha tal-antik, imma jena kim dorrija. Mela lejla bħas-soltu m'għandniex ħerġin. Sakemm jiġu lura mill-honeymoon, id-dar ikolli nibqa'. Wejja, Anċ. Fija Pietru minn dejjem kien ċiplu mqarqaċ. Niftakar meta siefer, qatt ma kiteb itra. Illum igod ngħidilha li kiteb, kont nivvintala xi storja. Allura sira Serafina. Bħal matlek jiena ġejtaw biex nieħu l-ġiżilura miegħi. Laqqas biss kienet taf li mamma. Ma saw missa la naf se jkun il-futur tagħha nista' nmur lura moħħi nistrija. Sejma x'naqbad nagħmel waħdi? Naħseb li issa rrid iħu possess tal-ċipri u seħħalu kiżjetaw. Il-parroċċa kibra Serafina. U kien se jitfa'w ċipri ieħor hawnhekk. L-ħaqdien ħajħallu lili. Ma jien mhux se nitlaq illum ta' tiġi lura oħtok. Imma tista' mistibqa' toqgħod hawn. Għax tgħidilek kondrajtek taf. Nista' nafdak. Jekk tibqa' miegħi biex ħadibqa' settura, tuħu postok tiġi żella. Kieku minix imkejqaw dun Benit. Imma tinsiex li għandi Rachel miegħi u dik ma trix trabbi għaqal. Dik xejn ma tagħmillek onur dun Benit. O le, dik għadha żgħira, trid tgħaddi mill-blogħda żożija. Nagħmlu kafè? Ara, iż-żwiet se jsir nhar il-festa u t-trattament se jsir l-għada tal-festa biex hekk in-nies ikun jistgħu jgawdu l-festa u jgawdu l-festa tat-tiġ tiegħek. Ma nafx. Qatt ma naf li kien hawn tix bħal tagħkom fir-raħal. U ma jkunx hawn, ara, se jkun hawn il-festa ta' San Katat. Iċ-ċelebrazzjoni tal-possess ta' Tum Benit bħala arċipriet u fost iċ-ċelebrazzjonijiet kollha iż-żwieġ tiegħi ma' Wenzi. U din kienet l-idea tiegħek. Le, biex tkun taf, ta' Tum Benit. Ħireġ. Fejn ħireġ? Ħireġ! Imma għalfejn tistaqsi defenserjer? Imma ma ġbadx iddaħħaq nisbikħi. Ma nerġgħux nibdew waqt. Imma ma tafx li dik iżgħar minnek. Ejt, imma ma tindunax li qed titħaq bik. Ħadd għodlok il-flus ta' kollu li nġemmajt. Għallek li qed intiha xi flus. Imma inti toħroġ tikol, tixtri l-ħwejjeġ, ir-rigali. Għalija kumpanija waqt. Nessek taf nisebba lili. X'irrid nagħmel jekk minix kapaċi ngħaddi mingħajr il-kumpanija ta' mara. Inti tibxi waħda ta' partijak. Ġejna eżem minnek. Qatt ma qallek xejn salvu. Nil-salvu telqitu. Żgur. Sabet beċċun bħalek. Għas-salvu banki las. Taħdem u s-sekta judla flubsa. Inti għax ma tagħmilx kapriċ. Forsi iservik ta' ġid. X'kapriċ li din għamel? Jien naf, mor ġilta. Id-qaskamaw gruppi, forsi istibxi waħda ta' partijak. Xejn li jekk għadli wkoll ġina. X'għadlek ġilna? Għadli trix immorru għal-ġimgħa fl-inkies għalija. Nibqgħu se nfaqsu l-festi u l-każin se nfalluh. Anzi ħabba tajjeb li l-festa ta' Tum Benit se taħbakna l-festa għaddis tar-raħal. Jien l-oħra qed nara żejda. Mela ħajkomna xi festa oħra. Mhux it-tix ta' Wenzu. Ma tix it-teħriga sura dak. Santa Santina Mikil, ir-rigatija qed tara żejjed. Nittaw, laqas kol krajtek. Isma' jiena lilkom se nistidja mhux il-każin tafx. Għalhekk ir-rigal minn buntek trid toħorġu Mikil. Inkomplu, Komplu. bħalma tafu. Se jkollna żewġ festi jew. Biex xiera noħorġ ħarġil naħwa. Tibżax, tarġil noħorġu. Li tan-naħa l-oħra, risposta ntuha. Ħaġa waħda t-tekwetani lili. Ma nafx kif ħallaħaq man nar kollu. Mela sab, n-nardu mhux lest. Għatfadal, ħarqa bħada dis-sena ma jerġax ikollu. Għabbix rasek sab. Kif ma tiħax lefsieħ, għandu pankat ieħor. Nixtru u nħandu. Imbagħad, mor ħalaq in-nar ibda. Għax jien taħdieħor ma naħarmux. Jien biss naħraq nar, taħdieħor ma nafdax.
Tana bakalli kolla ta'kom. Sas il-lotto. Mintom mux bid-dej mortu. Kieku ma kontrollajt il-ħin. Kontejner kien ikonna nixtru. Mux ta' darba, jisabru ħra bħal-din jabba t-nerġaw nabluwa. Xtaqt nġib xaħġa l-kulħat u nittama li ma għalek l-ħad barra. Il-gazin, kollu sew gazin. Kollox preparat għal-festa. Il-biskir għasur preparat. Allura Lena, kif aħna? Issa li ġejtu l-ura intom iżjed u iżjed għatulet? Nispera li preparajt il-na xaħġa xniklu. Serra ħrasek, si, u maħna. ħajkonna mistiden u fuq. Għaj xaħġa għanċ. Kuj xittidna najta jħammurru. Ġammurru. Bagalli. U paċenzja, għanx. Muxek? Għax dwardu marġu ma' sqallija u frejt l-urini uħsib il-barri. Le, kiesa ħdak it-tifel kiesa. Trid jitfan il-barra, u għanajlek, għax ma ħobx l-inkwiet. Għax kuċi kondu faħku. Ma jina l-inkwiet ekku naħarbu. Tiġri warajt trittajt, ma nafx kuċċandek. Tiġi għan qoddimi. Ifimni, surar ċiprit. Jina sibtruħ isni ħaruf maqbut f'nassa. Ġejt għandek, inti ma konċi. Dawn il-nisa laqawni ixti kont il-papa. Imbat Serafina offrit li laqwa kamra tas-sodda. Jina dawn il-nisa ħadu grazzja miegħi. Għax ħasbuk il-Monsignor Giuseppe Peprini. Għalek, biex mbagħad il-Monsignor fuq kollox kien hawn fir-raħal mistoħbi. Kien mistakatina mill-ewwel minn Elejna provajt. Imma ma tawniex ċans. Imma ċans ħadtu maraj. U abbużajt minn kull mara li kelli fid-dar tiegħi. Sura ċiprit, taraw. Iproba fimni, poġġi ruħi fil-pozizjoni tiegħi. Tiġi mara pal Serafina, tgħidlek li la 16 sena minn ar-raġel. X'ridni naħseb għajt? Li hija mara sventurata. Daqsekku, hekk ħsib ta' din il-mara miskina għandha bżonn minn nisa barra, min jurija ftit ta' mħabba. Bad difatti ħaditni fil-kamra tas-sodda. Biex torik il-kamra tiegħek, għax ħasbidek il-Monsinjur. Imma jiena m'iniex Monsinjur x'irri nagħmel. Kieku ma nafx minn int, nadrek. U xi tgħidli? Dwar Ġisella u n-nepotija, Il-nepotija ħawditni. Fil-li nara libsa kollha dusija, jisa Anġlu, u fil-li nara mnezza, provokanti, ta' jkun naf li kienu tewmi. Jiena wara kollox, għaddemmu l-laħam. Insomma, għaliex għandek bżonn, xi trid? Se ddaħħalni sakristan. Reġgħet dillu Anġlu, se jibqa'. Allura forsi fejna fin żewġ kelmiet fuq kartek rakkomandazzjoni. Ta' fin forsi nħoloq xi post ta' xi sagristan x'imkien, Inti x'kont taħdem?
Giuseppe Monsignore. Sagristano. Ok, ċewk! Sma minni, sib xoliħor. U minn għandi moħdibu lebda rakomandazzjoni. Barra. Mina? Barra! Ħallim taqtuni għamel dak, ma rġax ċempel darbohra. U xie tridu ċempel jgħamil? Ħalliħa jiddeverti. Ma ċempelx meta wasal? Iva ċempel meta wasal u qalli li kien qawwi u sieħ, ma rġax ċempel darbohra. U xie trittoq tinkwita fuq u dak, ġofar mux jittifezzaj. Tab xej mussejn telefon għadu? Tinsiex jem dik id-demonju blaqru maħħu? Għanna għettaj, għax kienu grupp ta' seba. Jekk għettaj tal-ġina, sabu marru kol, u għem dwardu. Kem id-dumma tiħu. Jien qed nitkellem għan nepotija ta' dum Benit, Rachel. Rachel mux waħda, għas-Serafina marret ukoll. Taf xed ngħidux. ċettaj. Se jkollu jara x'jagħmel ġovan. Ġina qiegħda ma' Salmu, Rachel qiegħda mamma. Ħallewna waħedna Serafina, kulħadd ma tiegħu. Aħjar għal-kwiet mi kien. Mur ġib lill-uħta dara ħawna. Mistotak waħda minnhom ta' Ħallef ħajgawdi. Isma', konser nħu drink jiena tiġi? mhux għalissa ta' grazzi. Kollu sew. Sew. Ma dak qatt ma sifer qabel. Imma mux jien ħajjartu. Ma jimaħsab li sejmu. Mista morna maħħu. Jien għatlek biex immorru. Ma jimarriċ nħalli dar wahida dan iż-żewġu. Għamni għaf niskejkom qed jiddejjaq waħdu. Nabel ħaġa li rrid nagħmel huwa li norganizza ftit din id-dar. Torganizza din id-dar. Mela dar bħal di fiha x'torganizza? Pippo, trid tifhem li inti issa miżżewweġ u għandek il-mara. U din id-dar tittuħu dera skont il-gosti tal-mara. Anka li taqbel miegħi, ħalla volja ma sugrat biddel xejn. U inti trid tbiddel xekk. Imma tneffaqniex ħafna flus. Imxisal xejn. Ħanna raw sab biddel. Sija Pippo! Sija Gisella! Naħseb mawħat. Forsi marru x'imkien hu. Ek naħseb. Mela narak il-lejla Anġ. Tiġifieri. Jekk mawħat. Isma' daħħala frasek li ma jdimx nies. Sija Gisella! Mela sewa smajt, għaddu lena, Pippo, għax ħriġna ftit sal-ġnien. Li kien għalija ta' matni l-barra. Bordu? Morna Iva. Għaxokkom? Possa bieħ kieku għandu ġnien ġmil fjaw, ma jibdaw rasew. Nintomx maġrin. Li kien għalih jirranġa l-post u nizzewġu. Kieku għaġla m'għandniex imma l-post tanto ġobni u dwar il-prezz. Dwar il-prezz għandx ħalli bidejja, l-sur zarenna fusew. Inġibulkom il-prezz tajjeb jien. Tajjeb, mela, kelmu u noħduh. Li ġobni u l-lena u kol. Ma nix għalfejn tawlu. Jekk intom ċerti li meċin għal dik it-triq, m'hemm xejn jizomkom. Poġġi bil-qeddaċ. Għadna lanqas bis-sarajjes uffiċjalment. Jina tlek kemm il-darba meta tiddeċidi għajli u morru nixu ċirket tal-Rusija. Żomm waħda. Iċ-ċirket tal-Rusija se nixruhomkom aħna, jiena u Gisella. Dak se jkun ir-rigal tagħna. Iċ-ċriket nixtruhom aħna tsi. Għallihom jixtruhom huma Pippo. Aħna tuhom rigal ieħor.
taqtax qalbek lejna. Aħna nisu bħala t-tifla tagħna. Fejn ma taslux intom, fitxu lilna. Għaddi! Giovan, wasaltu Giovan. Wasal għal għal benit. Ġibtak xaħġa zaħira. Oh, xriftu Giovan. Grazie. Sale biħon Giovan. Mux bizzed għandis l-għalek jien. U biex neċċajta Giovan. Grazie, proset. Vera sabiħ. Naħseb, s-sura kjamċa mux ħazin da? Sa, ħallik minn kem sewa. Joġbok? Mil-ġardek li għġobni? Grazie Giovan. Allura, kif portu? Serafina, Reġil. Kulħat ħabjaċi, kulħat, tisma. Inti għadek ma rajtiex mi Serafina? Ne, x'nasa posatu tard il-bira u pasira fl-appartament, ux. Kiku taf kem ħadda bjaċir u kem dorna postijiet. Aħna nejdu Malta zaħira u n-nisma rufa. Saqalli għaxel inqas minna tafx. Tajlix il-qed ma ġaħad jgħafek ta' Ejjeni li jinn kien li din bunna, imma l-sur Pippo jgħafur ta' il-ħatnek. Nisu minn mux. Kellu buħ mitku miskin. Hoħ, nazza sħiħa trittajt, il-familja Burrone marufa, ma sqallija kollha. Min kremek donnok trittajli ġaħġa, Giovan. Ejja, naħħa. Xie trittajli fuq familja ta' Pippo? Xejn speċjali, familja marufa minn kulħadd, maħbuba u stmata ħafna. Il-kamp tal-Partito Komunista Dumberit. ċaħ. Smajtni sewa. Here it is!